Il-ħolqa, il-karatteristika li taqgħod xi ħaġa moħra, u hekk kull tal-Festival Internazzjonali taż-Żgħażagħ Ħolqa. Festival qed isir fil-Kulleġġ Ġan Franġiska Bela l-Imsida. L-10 edizzjoni tal-festival tlaqqa flimkien parteċipanti minn diversi pajjiżi Ewropej u oħrajn, fosthom il-Finlandja, il-Ġermanja, Malta u Tahiti. Festival f'4 tiem ta' attivitajiet artistiċi ispirati mit-tema Shakespeare Tap. Programm li inkludi teatru, mużika, sfin, arti viżwali u diġitali, bilan joffri spazju ta' espressjoni kreattiva u skambju kulturali bejn iż-żgħażagħ. Id-direttur artistiku tal-festival Jeremy Grech qal li t-tema ddakret mill-anniversarju tal-410 sena mill-mewt ta' drammaturgu Brittaniku. Bil-kulturi oħrajn ukoll, għax il-perspettiva tagħna pereżempju maħabba li tistan huwa Shakespeare, kif naraw aħna Romeo u Juliet hija differenti kif, pereżempju Tahiti ser jitellgħu Romeo u Juliet, ma bit-tribujiet tagħhom ta' hemmhekk hemm kwerba konċetti interessanti. Il-prinċipal tal-Junior College Paul Schwirab qal il-festival joffri opportunitajiet mingħajr qis lill-istudenti. Tajnieh li sem ħolqa. L-idea ta' ħolqa bil-Malti l-ewwel huwa bil-Malti biex intuħ timbru bil-Malti, imma wkoll l-idea ta' ħolqa hija link bl-Ingliż u xek li taqqat nies minn pajjiżi differenti, nies ta' kulturi differenti, nies ta' passjonijiet differenti. U dak kien il-ħsieb prinċipali li nġibu komunità ta' żgħażagħ minn pajjiżi differenti għal dan il-festival. Qal li fit-30 anniversarju mit-twaqqif tal-Junior College huwa gburi li l-ħolqa toffri pjattaforma unika, pjattaforma li taġem perspettivi kreattivi u talenti ma' tagħlim formali fl-isfond ta' attivitajiet li jkattru apprezzament għad-diversità u l-multikulturalizmu.